i, a šta ćeš hostem da se ira? A ćete se malo vas zavljati? Da se ira je i za šikert me taj koni rabija. Ja mi leke, ek tu da se ira za i. Mela hana rao vista. Minimis. O senjuri hana rao. I senjura. Vele. Bonjour. Bidin alkolu. Atna da hapše fjura džašara din. Ovo rozi sa obarre. Ovo ga je vana. Mwah, kifin ti. Mwah. All right, tajep. Mela, hana idak u kolle stalile. Al si, si. Ahna no odu awma. Le, awa xin al offa dejmi. Mi ghabba al offa. Aj, ma bata nitxha. Ali, iran kondishti ikom, taraw backstage. O xikunu għaddejjien. ċertu kummenti, l-lum ħajkonna sorpriza għalik, zaħira. Forzi jinti toħoda bi kbira, ma nisperaw il-li turi l-eċitament. Nisperaw biex għamilt li darba. Surprise, tal-ewel ta' frej. Ħallitni fuq il-sufa nek. Għalli jisma ħajkolli nitlaq mal-ajr u l-program fidejk. Ħallejta għajna, ma tiċċassata bil-ehda. Kontet namel treatment fuq xaħat t-sabiħa. Ekku, ekku. Le ma dimi xċajta, diċħaġa ta' vera, realistika. Mela, il-lum għan it-kelmu fuq l-ġieħ tal-mrigolna xikultan. Meta dijem kunu bil-eda, l-istess pozizjoni. Taj, daw bil-ġermanis tiħdu xaħta. Misa, xaħu nekkaw il-prezzijieġ jiviri minna għawdu. Le. Taj, inkalla tijom subajk. Mela, għan għamilek, karaw. Għaxi rritnajdilom, Għadni ġeħ minn Katania, minn l-futbol, bit-tifel, ġifiri. Għadni daċċej storduta. Fil-kassi ġibek dritta. Mela, għanna mara storduta, ġon. Xti rakomandala, għanġibu għad dritta. Tuqt il-bot minnek. Ba, ma t-istiraċ ħafne. Tuqt il-bot minnek. Ma ġibek dritta jina. Mela, xanna sabi għawnek? Mela, għawnek ġib, ta' xafna nisjajdu l-ekem. Għallu ġieħ tal-arthritis. Issa l ġieħ tal-arthritis mux memx xtaħmel pala essential oil. Imma l-arthritis un bat meta inti l-adam jiġi sikkata xie kollu da synovial fluid, jiġi fir iż-żejt tal-ġogi jibda jibbis. Tajjeb, inti l-muskoli jibdaw jibbisu. Ikollok tension għax inti tixtieq tagħmel affarijiet u ma tistax, titlaħħaq ma dik u ma tlaq, tqum fil-għodu iktar qisek irmazzata. Allura dak il-masil. Mela eħna bħala aromaterapi naħdmu iktar fuq il-masil biex jirrilassa. Iktar kemm il-masil jirrilassa, iktar l-arthritis mhux ma tħossix jew tgħaddilek. Marriċ ninstema li ħanamlu mirakli. Imma inti thank you ħafna ħafna ħafna. Bil-ginger da jaqgħu? 50. Ħanibqa' mqajma. Danaw, allura il-muscles meta jirrilassaw inti daw nitilqu qisu ċertu piż minn fuq l-għadam. Allura inti l-għadam tħossu aħjar u l-muscle ma tħossux daqshekk miġbud. Ħafna nies jgħidu li ħallat li għax jien m'għandix paċenti ħallat, jien ma kellha nitgerfex. Mela hawnhekk ġibtilhom kif tkun it-taħlita kelli suppospatjula. Mela hawnhekk kif tkun it-taħlita lesta kif trid forsi tipprova tikka fuq idejk għax nagħmlek naqrek. Għawnek juġar, xħan tijaj trissini jena, nistan. Ma da ma tistax. Għal-boħra nġibu, tajt daqsek, ġifiri? Id-dajja għom daqsek? Nħodil għom razom jena. Mela, sabad għal-boħra nġibu xaġa li jena. Mela, rix tiġbaħ il-missir, ix missiri vera jajt. Għal-għom ma taġib xie uħaxħalin, għom minn jaf kif ħad il-kom razkom jaj. Vera jajt, trust me. Mela, da xtaqt nġibu, ek kif ukun lest. Mela, da mamul. Tajjeb għandek wintergreen. Ħafna nies essential oil tal-wintergreen ma jafux li jeżisti. Ħafna nies jixtru minn daw affarijiet qisu jkunu daqsxejn jaħar u ftit x'in tagħmilhom fuq il-ġilda sħana. Mela dak ikun l-effett tal-wintergreen. Anke jekk nixi xi ħaġa medical, ġeneralment aħna ma nagħtux każ x'ikun hemm miktub fuq l-istoċijiet medikali, imma ġeneralment ħafna stoċijiet li jtuna bil-medical prescription, ikkun fihom wintergreen u sage. Tajjeb, itkun għax huma żewġ pjanti mediċinali ħafna. Mela wintergreen issibu bħala essential oil. Okej. Dak jagħti issa ġejja x-xitwa, l-umdità tibda tikber, huwa importanti li dal-wintergreen nużawh. Ħalli inti l-mas li jisħon. Aħna bl-umdità. Sanna xi nies li rebħu l-vouchers u grazzi tal-vouchers ma tlej. Żgur ħajdulek għamil li xi ħaġa bih mela dan, żgur. Eżatt. Mela hawnhekk għaw ħanaraw il-ginger,
طيب ملا جينجر هفنا نسي شربوك بالاتي نقودو واتنتي يك شاهات تكون اتيهو البنو اللي تال برسيوني بيشي كنترول البرسيوني يوليا نقودو واتنتي مشاش الجينجر يولي البرسيوني إما البروبرتي اللي فيه الجينجر يساي فيشكل من ديك المديتشينا تاع البريسيوني اللي تخدم سوا. قالوا لنا اقعدوا انت كم نيهدو. ياك انا بار اكزامبيو هات زوج مقي جينجر تي ما نفنتاش اللي نرجع نعمل الجينجر مالكل. طيب يو بار اكزامبيو ما نمساجاش هافنا كريمز اللي يكون فيهم الجينجر. اقعدوا انت بلا بلانش. ملا الجينجر فدان الكريم ينا عملتو بيش it aids the circulation تادي اكتر circulazioni طيب ومبات عندي الفاموس eucalyptus ملا الاوكاليبتوس انتي يا كشومو انتو ميتشانس هالي كريستا وكي انكما دراو نفي سيسا كلمنا فوق دان البنتر جرين وفوق دان لا فوق الجينجر جينجر اه يتاو ودا الاوكاليبتوس لها نتكلم فوق وبسو الاوكاليبتوس هو انتي سبزموتيك اجي فيري اخول ċertu spezims, spezims aħna nirreferu għal-jom pala t-munanti t-tabib jajdak għandek oqda fil-muskolu. Tajib, dak huwa spezim. Mela, l-eukaliptus iħol dak l-spezim. Tajib, unba ta' unnek għandi il-famus titri da' li t-tabuħet komuni. Mela, dan huwa painkiller. Tajib, ġvrijina fit-taħlita ta' għal-muscular pain, għanna meċa ħagġa li tkun painkiller. Mela, meta jkolli xi ħaġa painkiller, in-nies tieħu pjaċir biha, apparti r-rieħa tiegħu it-titri, ħafna nies irrilassom ukoll. Mela aħna biex wasanna biex għamilna din il-krema, kelli bżonn ukoll ħafna kremi differenti. Tajjeb, hawnhekk għandi taħlita ta' kremi. Mela, ħafna nies jaħsbu li essential oil jeżisti biss bħala essential oil. Il-pjanta tipproduċi essential oil biss. Imma minn pjanti jipproduċu anka kremi. L-ewwel krema li ħana raw, dan huma prodotti Ġermaniżi, nara li jkunu organic, din hija kanfer. Tajjeb, da. Jidher narek, krim bajda għadara normali, ir-rieħa tkun differenti. Issa, il-kanfer, ħafna nies jibdew jitolbu għax dal-aħħar saret qisha voga x'kultant l-essential oil jiġu qishom moda wkoll. U kulħadd jibdew jgħidlek tieni kanfer, tieni kanfer. Issa il-kanfer hija l-istess familja tal-eukaliptus. Ġifieri anke aktar għall-pjanta, anke aktar għall-property tagħha, hija naqri iktar expensive, allura ġili ħafna tal-ħwienet forsi ma jġibuhiex għax hija daqshekk hija naqri iktar olja. Imma qisibha bħala kanfer cream. Il-kanfer cream jużawhu kol bħala base ta' ħafna prodotti li nużaw medicinali over the counter minn anti speżjar. Tajjeb. Mbagħad għandna il-famus calendula. Il-calendula tipproduċi cream daqsxejn qisu iktar orangey. Din hija dik il-fjura sabiħa, issa nibdew nħawlu nagħmlu niżraw iż-żerrija tagħha biex għall-mejju ikollna ħafna fjuri minna. Il-calendula inħobb inħalla ta' mal-krim biex inti per eżempju il-winter green u il-ginger, il-winter green u l-ginger ġili nixfu ftit il-ġilda. Imma x'inhu nixfu il-ġilda, inti dak li jkun jiddejjaq għax iħoss il-ġilda stikkata. Jgħidlek mal għandi l-mas il-stikkat. Mba f'daqqa waħda għandi anka il-ġilda stikkata bħala dryness. Tajjeb, allura nagħmel il-calendula, ħalli il-calendula tkun tista' il-ġilda ġiba daqxej iktar soft. Alright? Krim ieħor, mela ħana raw huwa it-titri. Ok, dan huwa titri cream. Mela, jeżis... Għasfaduri ħaqawija, le, le, għax huwa cream. Tajjeb, għandek titri cream u titri essential oil. Dan it-titri cream, mela jina ħana għamil isni double dose biex nġibu calming u fl-istess ħin it-taffi naqra mill-loġieħ. It-titri cream jintuża wkoll anke għal dawk it-tfajlit jew ġuvintur li kollhom daqsxejn ponot switchu. Tajjeb. Ġifieri mela jiena biex għamil da, ħallet daw it-tlieta flimkien. Għax ġieli jgħidu li mela creams. Għandek il-kanfer. Calendula. Tajjeb, u għandna t-titri. Jeżistu oħrajn, ta' ġifieri issa darba oħra nġibu. Ma inti imma aħna qegħdin nirrakkomandaw daw għal uġieħ muskolari. Tajjeb, issa meta aħna jkollna uġieħ muskolari,
jina semmejt l-artritis. Jiġili jitfixklu bej uġieħ muskolari, uġieħ fin-nervi tuħ. Bitu, dik xi ħaġa oħra. U anke jiġili uġieħ fl-għadam, għax jista' jkun li kollhom it-tlieta f'daqqa ma affarijiet. Issa inti meta għażal it-tabib ħajnduna, imma pereżempju bħala therapist bħala messers ikunu studjaw sew l-anatomi, inti tkun taf ukoll. Pereżempju, jiena meta nkun qed inħossil xi ħadd anke kif jimxi l-posture tiegħu, nibda ngħid dak miġbut muskolari, dak għandu laqgħ, u mbagħad hemm id-difetti fl-għadam bħal skoliosis differenti. Ġieli anke ma nindunawx pereżempju. Il-posture. Qegħdin nitkellmu mela jekk inti xogħol dejjem bil-qiegħda, jekk għandek salot baxx pereżempju biex tara it-television. Hawn min iħobb jaqra fis-sodda bl-imħaġet warajk. U jżomm il-bokka tad-dar vojta. U mbagħad xi ninsuqu. Anke ġieli tieħu skos f'daqqa waħda fonqok toħroġ tittawwal biex tarriġġej xi ħadd. Bħal ma semmejt fil-ewwel naħseb l-ewwel programm la minna meta ġib dak tas-sinuses, qattilkom anke hawn min jata s-sitta wara xulxin fil-għodu u tiskanta kemm jieħdu skossi f'daru. Fimt ġi u flon. Allura mbagħad hemmhekk iridu mela bdew jazzu, mela diġà inti il-masil tajtu ħsattu. Mbagħad mort forsi fit-traffik. Jew baxxejt xi ħaġa, baxxejt xi ħaġa tqila. Mbagħad qatt bil-qiegħda ħażin fuq il-laptop. Basket, pereżempju, jien għallum drajt ikolli l-basket tax-xogħol in-normali, l-basket li jkolli kan. Almenu bbilanċjaw illi ikolkom il-piska mhux dejjem fuq l-istess. Mela mhux waħda ħanitkellem. Fit l-attenzjoni fuqek. Eħe mela. X'affari aqas tennejta minn negdi. Mux il-kwarta tija, jinti t-tlaq il-barra. Ħajxana, ħan uħroċ. ħan uħroċ u kompli wahde, kana ġana millek l-istess. Mela, ċaw, fidejk, ġo, kompli. Mela, bħalissa Antonella li sparixxiet, ma nafx fejn marreddi kif tagħmel tħallini jgħu, imma insomma jaħan iħun ħabbat il-bib jimportan mur nara sur direttu, nista. Inti, le, suppost niftaħ lek jiena. Suppost jiena. Ħana għamina! Di s-serpa! Immaġinaj! Immaġinaj! Xinfinti! Tistan kun jien terġajna u jien. Nista jħan għamel nistan kun jien, nistan kun jien, dajja. Kella, nistan għan ekjina. Għanna ġili, riċċajtaw. Mela, ħan għaddik l-għara Joyce, kwa importax, Nadja Boġ Bonaċi, daw zoċ tiħbib tijaj, għanna man il-taqra. Mela, ġi taqra l-ħol. Isma, issa sir daydreaming jena, ta' mux għafej nor, u għatax tibqa nuħra u jena. Mela, mela, uħdejja. U ġili ndiġi fisħab u koll. U fil-qamar? Kif inti Nadja? Tajba ħafna. Tajba żuri. Surprise, vera di. U vera kont looking forward. Kont nafu, ovvja. Mela, jimlin ma t-tix. Għajgħajt kreġ, di għajjur. Għajja, għabdu għu għodrit bewsu mnitan, u whatever. Tajje, u namlu l-ekitte, pero maqom, ibqaw emmek. Kitra klami, unkomplu bil-program.